L-ospizio fil-Furjana ilu għal diversi snin fi stat ta' telqa. L-uniku użu li kellu kien dak ta' maħzen għall Malta ftit ta' snin ilu. Binan li situazzjoni timbidel u siri ġenerazzjoni tal-post minn arma jintile fil-wirt storiku, id-direttorat tal-restaur daħal l zewġ proġetti estensivi f'din id żona Il-perit Claude Borċ spiega kif l ewwel proġett li għalih se jintużaw fondi nazzjonali se għara trasformazzjoni ta' postijiet eżistenti. Hemm numru ta' spazji eżistenti am ħan natfuħum, ħan minn ħan għaddu elektriku il-ma dakil-bżonijiet. ċiftu t-minnum ħaj jsiru anka workshop fermpju tal-carpentry għal ħadit Il-kunċet u għalli possibli u kol lezzjonijiet on-site. Dan il-proġett mistenni kun l-est sal-2018, biex kun jista jitgawda waqt il-V18. Bittini proġet li għalih saret l-applikazzjoni għal-Fondi Ewropej, se r-hidma fuq id-żona fejnem l-arkata ta' Barbara, fejn se jitpoġġaw kol sa' trasparenti li jirrispetta il-ftuħ jem. Jekkunem bżon ta' n li ħafna, per u 4 metri, juqodu bil-komdita kolla. Il-dizin ħajkun tali li mis-saqaf jisaw jiddendlu kwallunkwa struttura li ħajkun għamżon. Allura, il-saqaf ħajġi, dizin jgħata li mot li servizzi kolla, Kolla xgħaddi minn emmek biex kemmis rispetta rispettaw s swar li jazisti. Imma fl-istess ħini ikun jistaw n-utilizzaw. Il-żewġ proġetti se jkunu mifruxa fuq medda ta' madwar 13.000 metru kwadru. Meta il-post il-ministru Owen imboni ċina ta' spiegazzjoni ta' zewċ proġetti, semma li bħala fondi nazjonali se jintużaw miljon euro u nofs. L-applikazzjoni għal fondi europej kienet ta' 5 miljon euro. Fisser kif il-proġetti se għatu infrastruttura kulturali aċċessibbli għal-familji, fil-għati l-artisti kolom spazju jese bixxu xolom, spazju li il-um fit ħafna mill-artisti kontemporani, kif spiegat l-artista Ruth Bianco dan il-proġett um, ilu mistenna mill-komunità uh, mil artistika uh, li jkun uh, post dedikat għall-arti kontemporanja tal livell internazzjonali fejn um, uh, uh, il-kwalità u l eccellenza huma l-ewwel fil-waqt li huwa um, spazju demokratiku u aċċessibbli.